Il-Prim-Ministru Roberta Bela flimkien ma' martu Lidja Abela nidew investiment privat ta' 25 miljun euro fis-settur tal-kura tal-anzjani. Dan l-investiment mistenni joħloq 100 post ta' xogħol. L-investiment qed isir fiċ-ċentru ta' Arrigo Group of Hotels Limited f'San Ġiljan li jagħmlu parti mill-kumpanija Villa Anna Teresa Holdings Limited. Din il-villa se tkun qed tilqa' fiha 116 sodda residenzjali u l-grupp Villa Anna Teresa se jkun qed joffri numru ta' servizzi fosthom ta' kura fir-residenzi tal-anzjani. Mal-ftuħ ta' din id-dar se jiġu offruti servizzi ta' għajxien indipendenti u assistit u ċentru għal matul il-jum li jista' jintuża minn persuni li batu mid-dimensja. Il-Prim Ministru Roberta Bela qal li dan l-investiment għandu tifsira importanti ħafna l-gvern għaliex jemmen fis-settur privat fil-bżulija tal-ħaddiema u fuq kollox fuq is-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Barra minn hekk semma wkoll investiment li semma fil-baġit tas-sena d-dieħla fejn se jestendi l-estensjoni ta' tnaqqis fir-rata tat-taxxa tal-bol dovuta lill-gvern għat trasferiment tan-negozju tal-familja, miżura li fl-aħħar tliet snin diġa frankat ma' 23 miljun euro lin-negozji. Sit jgħid ukoll li s-sena d-dieħla il-gvern se jinvesti r-rekord ta' 199 miljun euro fejn 45 miljun minnhom se jkunu allokati għal xiri ta' sodod għal djar tal-anzjani privati. Il-kap eżekuttiv tal-grupp Villa Anna Teresa Brian St. John qal li d-deċiżjoni riċenti mill-Prim Ministru li s-settur tal-anzjani jiġi elevat għal Ministeru hija deċiżjoni għaqlija. Preżenti għat nedija għnemmu koll il-Ministru għall-anzjani u l-anzjanità attiva, Michael Farrugia.